Tnediet l-istrateġija għall-iskart tal-kostruzzjoni u twaqqih tal-bini sas-sena 2030 bilan li twitti triq l-qudiem fil-qasam fejn se jiżdied it-trattament b'mod intelligenti ta' dan l-iskart. F'konferenza tal-aħbarijiet is-sibt filgħodu ġew ippreżentati 15-il miżura xpronati minn erbu' qsma fiċ-ċiklu ta' dan l-iskart. L-istrateġija tfasslet b'ħidma konġunta bejn il-Ministeru għall-Ambjent u l-Ippjanar u l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi wara konsultazzjoni pubblika fix-xhur li għaddew. Id-deputat direttur tal-ERA Kevin Merċieqa spjega kif din l-istrateġija ser tmexxi bidla fil-kultura u l-attitudni għal dak li l-industrija kienet tagħmel fil-passat. Il-prioritajiet ovvjament huma li nittakiljaw l-iskart li huwa ġenerat mill-industrija b'mod holistiku, jiġifieri mhux li qegħdin ngħidu li nippruvaw naraw kif ħanamlu landfilling aħjar tiegħu, mhux kif ħanamlu recycling aħjar tiegħu biss, però naraw l-aspetti kollha ta' dan l-iskart u naraw kif nistgħu nittakiljawh. Fost l-aktar miżuri ambizzjużi hemm it-twaqqif ta' depożiti ta' rkupru u ħażna ta' riżorsi, kif ukoll twaqqif ta' miri dwar użu mill-ġdid u riċiklaġġ ta' riżorsi. Dawn imorru jitfit ma' miżuri oħrajn fosthom twaqqif ta' qafas regolatorju ġdid u standards għall-industrija tal-kostruzzjoni biex timxi magħhom. Il-Ministru għall-Ambjent u l-Ippjanar Aaron Farrugia saħaq kif dawn huma bidliet kuraġġużi iżda bżonn jużi li għal numru ta' snin intefgħu taħt it-tapit. In-nota tkabbir tal-industrija tal-kostruzzjoni li l-iskart iġġenerat minnha ilaħħaq ma' 80% tal-iskart iġġenerat fil-pajjiż. Allura ħabbarna din l-istrateġija hija waħda holistika li tmiss ma' 15 il-miżura biex bekk minn issa nibdew nippreparaw għal mudell ġdid li jmiss mal-reduce, reuse, recycle issa wkoll fil-qasam tal-iskart tal-kostruzzjoni.